Il-Partit Nazzjonalista dejjem jemmen fil-kunsilli lokali fil-waqt li ħadd ieħor jemmen li mhumiex is-super favoriti tiegħu. U l-istess dwar l-Unjoni Ewropea fejn il-Partit Nazzjonalista kellu ħolma li issa saret realtà għax nemmnu li kapaċi ntejbu nipperswadu. Iżda dan jista' jsir biss jekk naħdmu flimkien għal pajjiżna. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fit-tmiem l-attività politika li indirizza fil-Gargur. Aħna konna l-partit tal-Kunsilli Lokali, dejjem minna fil-Kunsilli Lokali, dejjem saħħaħna il-Kunsilli Lokali. U fl-Ewropa, lil min tistaw tafdaw minu kredibbli il-Partit Nazzjonalista li għal snin kellu viżjoni, kellu ħolma, dik il-ħolma kienet l-Ewropa, għax nemnu mhux biss fl-Ewropa, imma nemnu f'Malta, nemnu fil-Maltin, nemnu fl-Awċin, għax aħna flimkien għal pajjiżna. Adrian Delija kompla li l-Partit Nazzjonalista irid ikun partit żagħżugħ u taż-żgħażagħ għax jemmen fiż-żgħażagħ u fit-talenti tagħhom. Minnaħa tagħhom iż-żgħażagħ qed jappoġġjaw lill-Partit Nazzjonalista tant li diġà qed ibidlu l-mod kif jaħseb il-partit. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-elezzjonijiet tal-25 ta' Mejju huma eżerċizzju biex leħen il-Maltin u l-Awċin kollha jasal għand kulħadd. Fil-fatt il-ġlieda tal-membri parlamentari Ewropej eletti fisem il-Partit Nazzjonalista mhijiex kontra Malta, iżda għal Malta. Minnaħa l-oħra l-Prim Ministru mexxej Soċjalista mhux kredibbli għax kull ma jrid u l-poter fidu mingħajr pjan għall-ebda settur tenna Adrian Delija. Barra minn hekk vot għal kandidati Soċjalisti Maltin u wkoll vot għal Franz Timmermans li jrid sistema ta' taxxa waħda fl-Ewropa b'teddida l-impjiegi u l-investiment. Xi jfisser da? Ifisser li aħna ħanitilfu is-sovranità fuq ir-regolamentazzjoni ta' kif nistrutturaw il-finanzi, il-pakkett finanzjarju ta' pajjiżna bħala proposta ukoll ta' investiment ta' attrazzjoni għal investiment serju f'pajjiżna. Mhux tabxej li Muscat qisu ma jridx jaċċetta li l-partit tiegħu hu soċjalista minkejja sħubija tiegħu fil-Partit Soċjalista Ewropej. Adrian Delija kompla li għal-kontrarju bħala parti mill-Partit Popolari Ewropew, il-Partit Nazzjonalista qed iressaq proposti konkreti b'risq il-Maltin u l-Awċin kollha. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista appella lill-Gvern biex minflok ma jimporta l-allima minn barra għandu jara x'kundizzjonijiet qed jingħataw lill-allima Maltin fil-preżent. Minnaħa l-oħra l-Partit Nazzjonalista jrid li kulħadd jirnexxi fost l-oħrajn b'edukazzjoni ta' kwalità u pagi diċenti tenna Adrian Delija li ringrazzja lil ħaddiema kollha partikolarment lil ħaddiema tal-IT.